U l-qrati u kolli ridun naturalment fil-parametri ta' dak il-li jimponu fuqom il liġijiet tal-pajis imman bat ridu u kollu ma jibatu messaċ b'saħħtu jekk jekka ħna xiet mudwar dwar il-sujġet tan delikat ta' zamma ta' s-sigurta fil-pajis ma jistaxi kollok situazzjoni fejn zamma ta' s-sigurta tiġi trattata mot leġġer li kollok pieni il-li ma jirriflettu xejn il-gravita ta' rejati li jkunu seħħew fis soċjetà tagħna. Għallar boħra, il prim ministru Roberta Bela reġa wissa u attakka l-rati ta' pajizna u minajre b'da dispjaċir saħa il-li għaffid dover il-li jitkellim mal-magistrati Minkejja الكريتيكاليكا اللوفلاخاريم. الجم في, في اللود متكي مستوسم الجورناليستي باش يسبيق الفين كلم ماجسترات وانسستا اللي هو في الدوفير تي او اللي يوصل المساج للسوشيتا. ومن فلوكسكوز الروه وتالاجير تي او روبرتا بلابا انسستي لكن في الدوفير اللي يكلم للماجسترات من كايا اللي هي اللي ويهتم بو يساوي. وهدا il blaktar moċċar il prim Ministru qed jinjora l-kollox. Qatt ma tkellimt dwar każijiet partikolari ma' xi maġistrat jew imħallef, partikolari ma' dwar sentencing policy, dwar iskorta u direzzjoni li jkollhom is-sentenzi tagħna b'mod ġenerali. U għadoverti għaj il illi nitkellem. Net news staqsa l Roberta Bela e kux sejkun i għat jirġa jkellem maġistrat minn kej kritika l bil-Prim-Ministru ma jinnegax dan reġa attakka qrati Nappella biex il-qrati Na jgħamlu ġustizja b-mot li jkun spedit, jġifiri ma jkun xiem t tassa għajn u dew minn u li fil-deċizjoni tagħhom partikolarment il-qrati ta' ġurisdizzjoni kriminali ta' għana jibbatu messaċ b saħtu ta' sens, ta' zamma, sigur ta' sigurtà fil-pajjis. Iridu l-qrati ta' għana u koll, jik komplementaw il-xol tajjeb li għet jamel il-Korp tal-Polizija ta' għana. Tamminkeja, il-L-Kamra tal-Avukati insistiet il-li mux kompitu tal-qrati li t-wassal messagġi li soċieta' izdawa kompitu tal-politici, fil waqt li l-Avukati kienu insisto għal-titjib fil-risorsi ġudizzjarji u amministrativi u riformi fil-liġijiet. Net News staqsaw koll il prem ministru jek għandux fiduċa fl-Avukat Ġenerali Viktoria Butiġieċe, wara il-li numru ta' deċizjonijiet il-li ħadet jownu għas taħħu waslu għal telf ta' żmien relatat ma' prosekuzzjoni pa' bela ikompli id-defendi l-Avukat Ġenerali. L-Avukat Ġenerali li għettamil bicċa xol tajba nesprim il-fiduċa tijaj fija. Intant, Brabta ma dak li seħf birkirkara fil-jiem li għaddu fej filmati publikat online wera ġebel minn sit ta' kostruzzjoni jitwaqqal nofs ta' triq. Roberta Bela li l-pozizjoni tal-perit involuta f'dan il-proġett bħala ċerpersin tal-Aġenzija tal-Kostruzzjoni ma kienieċ aktar tenibli. Iżda, meta mistoqsim il-ġurnalisti dwar kif il-gvern nippermetta sabiex dan il-konflitt ta' interessi seħħ, waħrab mid-domanda. Primarjament sta' l-individwu li jizgura li fejn jem il-potenzjali ta' ta' il-konflitt. Irriti warrab, għandek għazla jew uħra. U il-periċ kembri grima ħadet il-deċizjoni illi fil-moment li kienem dak il-konflitt ċar jew l-inkompatibilita ta' rwol taħħab għala perit prattikanti fċertu proġetti u z-zamma ta' dik il-kariga. Għallu remmek irtrat. Net news staqsa fejn il-ministru responsabli Stefan Zrinzo Zoppardi ma tkellimx dwar dan il każ għaliex kellu jkun filmati publikat online illi jikxef dak illi kiena Dave Berker kara. Jġifiri il-gvern ma kienx konxju b'dal konflitt ta' interessi li kella ċer kellu jkun filmat i publikat online biex toħroċ dan il-konflitt ta' interess. Fil-moment li ġiris kontrat li kien min-kompatibilita' ktar minn konflitta interes nuza kelman kompatibilita bej li perit tkun it-tipressija numru ta' proġetti ma' mod partikolari mbaħt fil-kuntesta dak il-proġett partikolari li rajna fil-moment li ġiet identifikata dik l-inkompatibilita għallura l-perit n-nifisa reset il-qoddi u s-sottomettiet il-rezenja medjata Francesco Catania, Alet News.